Warajja għattaraw parti minn gallarija l-sfrondat tart it-nejn fil-axija. Fil-ħin li ġara dan kienem xini jiklu fil-restorant u kawza ta' dan persuni personi jinsabu f'għada kritika. Diversi persuni uħra ġarbu ġriħi muġda stan t-seri. Kien ħabta ta' 18 l-inkistret il-ħemda fil-bajja tal baluta bikla fuħet mill-aktar ristoranti restoranti rinomati tal lokal timbidel fitra ċedja għal dawk il persuni li kienu prezenti għal xi li għatri tkun stabilita ċedit il gallarija tal ta restorant Barakuda li fija kien numru ta' persuni u ġiet fuq gallarija oħra li hemm taħt tar-restorant Piccolo Padre. bil konsekwenza l nis waqgħu u tlieta minnhom spiċċaw fuq il-blat. Ajat, biza, statta paniku kaos jiddiskrivi l-atmosfera fil-restorant li nbidlet minn waħda sirena għal-infernal dawk maqbuda għal-pittifrik tal gallarija l-isfrondat. Mara ta' 46 sena sa' ansitra tinsab fil-periklu li titlef ħajita. Fil-waqt li raġel ta' 46 sena ġi ċertifikat li t minn ġriħi gravi. Fil-waqt li l-pija tal-persuni sofrew ġriħi ħfif. Jirriżulta li l-vitmi kienu kolla franċizi u minn kajja l-ħat minnom ma spicċa fil-bahar, til-ta' minnom waqaw fuq il-blat ta' taħtom. Il-persuni midruba t minnu fiħ l-Star Mater minn diversi ambulanzi. Fu l post marru l-pulizija membri mid dipartiment tal-protezzjoni ċivili u membri mill forzi armati ta' Malta li waslu emmek b'dajsa sabiex assistenza mill bħar Fortunatament ma kienx hemm nies fil gallarija ta' taħdik dik -sfrondat. News, li sfrondat. B'nis li tkellmu ma' news jgħidulna li b'xorti tajba l-inċident ma seħx f'ċi ġurnata lejn mim il ġima għax kieku il-konsegwenzi kienu jkunu ħafna Imkajjen Vicin wan jus għalulna li l-gallarija li ċediet kienet ila mibnija aktar mi 15 sena u spiegawna li l-element tal-bahar xejn mamluġit l-istruttura tal-ħadit li zom il-konkrit. Entant, matul il-ġurnata ta' t fuq il-post inġabru membri tal-pulizija u esperti oħra wara il ġita puntatan kjesta maġisteriali biex tistabilixi x-wassal għal dan l-inċident.